għexet aktar minn 2000 sena ilu. Kella bejn 19 u l-25 sena. Tagħha kien l-iskeletru b'wieħed mill-aktar kranji kompluti fost lat żgħir misjuba fl-iskavi fil-katakombi ta' San Pawl ir-Rabat. Heritage Malta u l-Fondazzjoni Eden Leisure qed jikkollaboraw fuq analiżi xjentifika u rikostruzzjoni forensika ta' dan l-iskeletru. Bis-saħħa ta' dan il-proġett ħadd inkunu qed inżidu il-valur ta' żjara ġewwa l-katakombi ta' San Pawl. L-iskeletru nstab waqt skavi li saru bejn l-2010 u l-2015. Studji fuq l-istess skeletru kienu jinkludu rikostruzzjoni tal-wiċċ imwettqa bejn l-2018 u l-2021 minn timi tal-Università ta' Palermo. Il-proġett il-ġdid jibni fuq ir-riċerka billi jespandija permezz ta' metodi xjentifiċi aġġornati u għarfien esperts. Dr. David Cardona mill-Unit ta' Riċerka Arkeoloġika ta' Heritage Malta qal li l-iskeletru huwa importanti arkeoloġikament. Id-difna kif saret mhux f'kamra funerarja imma f'xaft qisu kbir li minnu kienu jaċċessaw għal kumplament tal-kmamar. Dan seta' ġara minħabba żewġ possibilitajiet. L-ewwel possibilità hija li l-kamra funerarja fejn kellha tindifen din it-tfajla ma kienx tlestiet. Fil-fatt, meta ġiet skavata, rasa kienet poġġuta ġo niċċa magħmula mid-daħla ta' dil-kamra li mbrieta ma tlestiġ. Jista' jkun ukoll però li fil-kamra l-oħra ta' dan il-qabar li kienet tlestiet u kienet tiġa siġillata kien għadu kemm indifen xi ħadd allura l-kamra ma setax tinfetaħ. Apparti hekk il-fatt li ditfajla tpoġġiet ġo x-xaft jindika wkoll li l-qabar intuża iktar minn darba. Fil-fatt meta sibnija aħna sibna l-ewwel saqajja poġġuti puliti fuq rasa. Dan għaliex wara l-indifneti kellhom bżonn jerġgħu jaċċessaw il-kamra funerarja allura l-għadam tpoġġa fuq ġenb biex ikunu jistgħu jaċċessawh. L-iskeletru jgħid storja. L-artifatti li nstabu miegħu jinkludu kontenituri tal-fuħħar, oġġetti personali bħal pendent forma ta' wiċċ, labra ta' xbiki u sprengun tal-għadam. Dal-iskeletru għad għandu ir-ras kważi kompluta huwa wieħed mill-ftit skenetri li sibna fil-katakombi ta' San Pawl fejn għandna ir-ras li tista' tinżuża għal studji bħal daw fejn nistgħu nagħmlu facial reconstruction minn esperti apposta u bekk niġu wiċċ imbuċċ mal-antenati li ndifnu hawnhekk. Waqt it-tnedija tal-proġett chairperson tal-Fondazzjoni Eden Leisure Kate De Cesare qalet il-Fondazzjoni diġà ħadmet ma' Heritage Malta fuq proġetti oħra. Dan il-proġett huwa interessanti ħafna x'ħajjejna nifhmu aħjar kif kienu jgħixu n-nies f'Malta eluf ta' snin ilu. Ir-rikostruzzjoni forensika tal-persuna sħiħa ta' tfajla mistennija titlesta fi żmien 4 snin.